L-għodwa tajba lil kulħadd. Illum, 9 ta' Novembru, qegħdin niċċelebraw Jum it-Tifkira li jfakkar tmiem l-ewwel Gwerra Dinjija u l-vittmi taż-żewġ gwerer dinjija. Huwa jum li jfakkarna sabiex nitolbu għal paċi fid-dinja kollha. Is-sajf li għadda il-Papa Leon 14 wera t-tama tiegħu li l-ħoss tal-armi jiskot. Huwa qal: ħallu d-diplomazija ssikket l-armi, ħallu l-popli jfasslu l-futur tagħhom b'xogħlijiet ta' paċi mhux permezz ta' vjolenza u konflitti demmija. Nilqgħukom għal din il-quddiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt Valletta. Imexxi din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika l-Arċisqof Charles Cicluna. Jikkonċelebraw membri mill-Kapitlu Metropolitan. Resqin il-mażolin biex jagħtu kull faħriha lil dak li jammar fik. Ħalli sid il-ħolqien. Jerusalem, terrejn il-mibawtin biex joffru sagrifiċċju ta' dak li sallab fik. Fettej re tar-rejiet.
Bl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Il-tqajna biex infakru tant vittmi ta' violenza tal-gwerra. Mhux fil-passat biss ma nixtieq li din il-qudiesa nitolbu għal vittmi tal-gwerer ta' issa. U nitolbu wkoll f'isem dawn il-vittmi innoċenti għal paċi. Illum ukoll qegħdin nagħmlu il-festa l-kbira fil-Knisja Kattolika tal-Katedral tal-Papa li huwa il-Bażilika ta' San Giovanni Laterano. Waqt ninaqdu mal-qdusija tiegħu il-Papa, ninaqdu wkoll mal-appelli kontinwi tiegħu għal paċi fid-dinja. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterja qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter maniam, gloriam tuam. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filio Genite, Iesu Christe.
creata mundi, suscipet deprecationem nostram, qui sedes ad exteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu salus sanctus, tu salus Dominus, tu salus altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris, in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbu. U Alla inti tħejja l-kobor tiegħek dar għal dejjem, mibnija b'ġebel ħaj u mażul. Kattar fil-Knisja l-ispirtu tal-grazzja tiegħek, li inti nnifsek tajta, biex tibqa' timbena dejjem f'Ġerusalem tas-sema, bit-tkabbir tal-poplu fidil tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari miktub tal-profeta Eżekjel. L-anġlu ħadni lura ħdejn il-bib tas-santwarju u qara kien hemm tlilma ħireġ. Nibda minn? Qari miktub tal-profeta Eżekjel. L-anġlu ħadni lura lejn il-bib tas-santwarju u ara kien hemm l-ilma ħireġ minn taħt l-adba tas-santwarju lejn il-vant, għax is-santwarju li kien iħares lejn il-vant. U l-ilma kien ħireġ minn naħa tal-lemin tal-arba, in-naħa ta' nofsinhar tal-artal. Imbagħad ħarriġni mill-bieb tat-tramuntana u mexxini madwar minn barra sal-bib ta' barra li ħares lejn il-vant. U l-ilma kien inixxi min-naħa tal-lemin tal-atla u qalli dan l-ilma ħireġ lejn in-naħa tal-vant u nieżel lejn Araba. U meta jasal il-baħar il-mejjed b'dak l-ilma immielaħ, l-ilma imur l-ilma ħelu u jiġri li kull fejn tgħaddi din ix-xmara kull ħaġa ħajja li tiċċaqlaq tgħix. U
u jkun hemm kontra kbira ta' ħut għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma tajjeb. U jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi x-xmara. Fuq iż-żewġ ixtut ta' xmara jikbru s-siġar ta' kull ġens ta' frott. Il-weraq tagħhom ma jidbilx. Il-frott tagħhom ma jonqox. Kull xahar jagħmlu l-frott ġdid għax l-ilma tagħhom ħareġ mit-tempju u l-frott tagħhom ikun ikel u l-weraq duwa. Il-kelma tal-mulej. Psalm sponsorjali. Tifraħ il-belt tal-Alla. U kien u qawwa u Alla għalina għajnuna kbira sibnieħ fid-dwejjaq għalhekk ma nibżawx jekk l-art titriqet jew jarfu l-muntanji f'nofs il-baħar. Hemm xmara l-swieqi tagħha jifferħu l-belt tal-Alla, l-amara qaddisa tal-oli. Hemm Alla f'nofsa ma titħarrikx. Jgħinina Alla ma tbetix mis-sebħ. Il-mulej tal-eżerċiti tagħna magħna, fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Ejjew araw x'għamel il-mulej. Għamel it-tajjeb tal-għaġeb fuq l-ard. Reading from the letter of St. Paul to the Corinthians. Thank you. For we are God's servants, working together. You are God's field, God's building. According to the grace of God given to me, like a skilled master builder, I laid a foundation, and someone else is building on it. Each builder must choose with care how to build on it. For no one can lay any foundation other than the one that has been laid. That foundation is Jesus Christ. Do you not know that you are God's temple and that God's Spirit dwells in you? If anyone destroys God's temple, God will destroy that person. For God's temple is holy, and you are that temple. The word of the Lord. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Kien qorob lejt tal-Lut u Ġesu tela Ġerusalemm. Fit-tempju sab min kien qiegħed ibih barrin, naċ u ħamiem, u min kien bil-qiegħda isarraf il-flus. Għamel sawt mill-ħbula u keċċihom il-koll il-barra mit-tempju bin-naċ u l-barrin tagħhom. Xerret il-flus ta' dawk li kienu jsarfu u qalbilhom l-imwejjed. U l-bejjija tal-ħamiem qalilhom warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmluhiex dar tan-negozju.
Id-disċipli ftakru f'dak li kien hemm miktub fl-Iskrittura, il-ħeġġa għal darek fnietni. Imbagħad il-Lut qabdu qalulu, sinjal se turina li inti tista' tagħmel dan? Ġesu weġibhom, ħottu dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġa' ntellaw. Għalhekk il-Lut qalulu dan it-tempju ħas 46 sena biex inbena u insettellaw fi 3 ijiem. Iżda hu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet, id-disċipli tiegħu ftakru f'dak li kien qal u emmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Waqt li kien Ġerusalemm għal festa tal-Għid, kien hemm ħafna li jemmnu f'ismu billi raw is-sinjali li kien jagħmel. Il-kelma tal-mulej. Ġesu qiegħed fit-tempju u jitkellem fuq tempju ieħor. Il-Vanġelu stess jispjegana li kienet jitkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. U jgħidilhom ħottu dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġa' ntellgħu. U hekk jiġri il-kapijiet u l-awtoritajiet politiċi ta' dak iż-żmien, min minħabba lejra, min minħabba l-biża', jiddeċiedu li jeliminawh, iħottu it-tempju li kien il-ġisem għażiż tiegħu. Il-missier b'risposta għall-vjolenza tagħhom lill-ibnu iqajmu mill-imwiet. Ħottu dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġa' ntellgħu. Qegħdin f'tempju sabiħ il-konkatedral ta' San Ġwan li imbena bħala l-Knisja Konventwali tal-Ordni ta' San Ġwan u li ġie konsagrat fi żmienu. Is-slaleb li hemm mal-pilastri jiġdu li din il-binja hija dedikata totalment lill-Alla. Qegħdin nfakru f'binja oħra llum il-konsagrazzjoni tal-Katedral ta' Ruma, il-Bażilika tal-Lateran ta' San Giovanni il-Laterano li huwa is-sede il-Katedral tal-Isqof ta' Ruma tal-Papa. Ma fil-Knisja kollha waqt li aħna inġeddu l-fedeltà u l-għaqda tagħna mal-Isqof ta' Ruma mal-Papa Ljun 14, infakru wkoll f'tant dimensjonijiet li jaqdu wkoll jagħtu sinifikat din is-sena lit-tifkira ta' dawk kollha li ħallewna fil-gwerer, mod speċjali fl-ewwel gwerra dinjija, it-tieni gwerra dinjija, imma kif antiċipajt fil-bidu nixtieq li nitolbu ħafna wkoll għall-vittmi tal-gwerer tal-lum. Għaliex Ġesu meta jitkellem fuq it-tempju tal-ġebel, jitkellem ukoll fuq il-persuna umana bħala tempju għażiż. U t-tieni qari li smajna bl-Ingliż ifakkarna li aħna l-koll it-tempju ta' Alla. Dan it-tempju li jista' ikun distrutt fiżikament bil-vjolenza ta' ħaddieħor, ma li aħna wkoll nistgħu inkisruh bl-abbuż li nagħmlu tal-libertà lil mulej tagħna. Illum infakru tant nies innoċenti li t-tempju tagħhom, ta' ħajjithom, tal-ħolmiet tagħhom ġie distrutt. Ħattewh bi vjolenza. Dawk li minn għalihom għandhom il-jett fuq il-ħajja ta' ħaddieħor. Illum waqt li nużaw il-kelma Ġerusalemm bħala sinjal tal-ideal tagħna, nifmu li Ġerusalemm tal-art
għaddejja minn tensjoni li la sejra eluf ta' snin. Anke Ġesu tkellem fuq il-erda tat-Tempju ta' Ġerusalem li minnu għamel dan id-diskors li hu naddaf mill-kummerċ abużiv bis-sawt u bil-frosta. Fis-sena 70 wara Kristu l-eżerċitu Roman assedja l-Ġerusalem u erida. U eritu koll it-Tempju. L-unika biċċa mit-Tempju li għatfadal huwa il-ħajt tal-punent, the Western Wall. Ġesu waqt li qed jara u jibki fuq il-erda ta' Ġerusalem, jantiċipa il-erda tiegħu innifsu imma jagħti wkoll sinjal ta' tama. Aħna qegħdin infakru tant nies li tħattew it-tempju tal-ġisem tagħhom, tal-imħabba tagħhom. Aħna l-bnedmin ħattejnieh minħabba il-loġika errida tal-gwerra. Illum nistaqsu lil nfusna. Aħna x'qegħdin nagħmlu biex tinqered il-loġika tal-erda. U fil-qalb tagħna, fis-soċjetà tagħna u fis-soċjetà internazzjonali ikun hemm loġika oħra, il-loġika tal-paċi u tal-ftehim. I would like to greet the members of the Diplomatic Corps. Thank you for being with us today as we celebrate Remembrance Sunday and commemorate so many innocent victims of warfare, of violence. The memorials of the First World War and the Second World War bring us here every year on Poppy Sunday. But we need also to reflect on what humanity is doing today. With so many wars waging all over the globe, should humanity continue with this logic of violence, arrogance, and death? Or should we try to convert our hearts to a logic of harmony and peace? The innocent victims of ruthless politicians along the ages cry out that we may have a change of heart. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewijiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq l-emin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glor biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben
li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-iben u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Alla jħobbna bimħabba bla tmiem kull sitwazzjoni ta' ħajjitna, imqanni mill-ispirtu tas-sliem ejjew resqu t-talbit tagħna quddiem il-missier f'isem il-Prinċep tal-Paċi, Sidna Ġesu Kristu. Nitolbu għall-Knisja Kattolika imxerda mad-dinja biex tkompli twassal bil-ħeġġa u b'mod ċar il-messaġġ tagħha li s-salvazzjoni tinkiseb permezz ta' Ġesu Kristu. Ejn lilna l-Knisja tiegħek illum biex nilqgħu dejjem lil min qalbu qed ifittex l-imħabba u l-verità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal bnedmin li jgħixu f'pajjiżi jew reġjuni nieqsa mill-ikel, mill-ken u mis-sigurtà. F'dawn il-pajjiżi fejn il-ġejjieni huwa mċajpar biex ikollhom tmexxija li tfittex dak li hu ġust għal kulħadd l-istess f'kull livell tas-soċjetà għal ġid komuni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex pajjiżna u fis-soċjetà tagħna qatt ma jkunu minsija id-dgħajfa u l-vulnerabbli għaż-żgħażagħ huma u jfittxu posthom fis-soċjetà. Għall-anzjani biex dejjem ikunu rispettati u mifhuma biħniena. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li sfaw midruba fil-qadi militari ta' dmirijietom għal pajjiżhom biex ikunu dejjem mejjuna jgħixu kif jixraq lil kuraġġ u l-qawwa li wrew. Għall-membri tas-servizzi u l-eżiż tagħhom li jistennewhom jiġu lura biex jingħaqdu magħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-membri tal-familji tagħna u l-proxmu tagħna li jinsab fil-bżonn. Dawk li jinsabu morda fl-isptarijiet u fid-djar tal-anzjani u dawk li qed jieħdu kura minħabba mart serju. Nitolbu għal dawk lilhom li jieħdu ħsiebhom u jwaslulhom il-faraġġ materjali u spiritwali. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. F'dan il-jum tat-tifkira nitolbu għal dawk li mietu waqt xi gwerra u għal dawk li jħossu il-weġa tat-telfa tagħhom f'kull anniversarju li jfakkar lilhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier taħnina bla tarf għamel li jkun jistoqilna l-fiduċja li għandek fina. Ħares bimħabtek lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u ilqa' dawn it-talbiet li ressaqna quddiemek bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti u jseħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu Sidna. Ilmu lej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Inti jogħġbok tagħammar fid-dar tat-talb, fejn tqasmilna bidejk miftuħa id-doni tiegħek. U qatt ma tonqosna l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex int tagħmel minna it-tempju tal-Ispiritu Santu. Tempju jogħġbok kollu dija ta' ħajja qaddisa. Bil-ħidma tiegħek bla għeda int qaddes il-Knisja tiegħek, il-Arusa ta' Kristu, imxebħa ma' bini li jidher biex isebbaħa fis-sema bħala ferħana ta' kotra blaqis ta' ulied. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Għaddis ta' s-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħi bati, bħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tar id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nqudiemek biex naqduk, u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu
jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistolli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali il-vittmi innoċenti tal-gwerer kollha. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix titħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejja.
nitolbu. U Alla jintrit li fil-Knisja tiegħek hawn fuq l-art naraw sinjal li jidher ta' Ġerusalem tas-sema. Nitolbuk biex bis-sem tagħna f'dan is-sagrament tibnina f'tempju tal-grazzja tiegħek u ddaħħalna fil-amara tal-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Għadna kemm iċċelebrajna flimkien il-misteri qaddisa u tlabna lil Mulej biex fil-ħina tiegħu idaħħal għal dejjem fis-saltna glorjuża tiegħu lil dawk l-eluf ta' eluf li nqerdu fil-fjur ta' żożithom tul il-ġlied kiefer taż-żewġ gwerer kbar u tal-biża' li ħarbtu d-dinja fis-seklu li għadda. Flimkien ma' dawk l-eluf l-oħra li temmew ħajjithom bil-ħbit mill-ajru. Ftakkarna wkoll fil-vittmi tal-gwerer tal-lum. Qalbna qawwija fihom fit-talb tagħna biex il-Mulej jagħtihom il-mistieħ ta' dejjem fis-saltna tiegħu tal-għena id-dawlu sliem fejn qatt jinġabru l-koll li bsin in-nuqqas ta' ħsier u l-immortalità. Meta tgħaddi s-sura ta' din id-dinja aħna ngħidu flimkien it-talba li l-Mulej għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Għatihom u Mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ave Regina Celorum.
Nagħlqu din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika mill-Konkatedral ta' San Ġwan ġewwa l-Belt Valletta b'talba għal paċi. Mulej, ħares lejn id-dinja tagħna mifnija bil-ġlied u bil-mibeda. Qawwi fil-qlub tal-bnedmin ix-xewqa għal paċi ġenwina. Ibdel il-vjolenza f'kuraġġ li jibni u ma jeqritx. Atina l-grazzja li nfittxu l-ġid ta' xulxin u nħarsu lejn kull persuna bħala ħuna u oħtna. Mulej tal-paċi, itfa' d-dawl tiegħek fuq il-ġnus kollha u wassalna biex ngħixu bħala familja waħda. Amen. Infakrukom li nhar l-erba' 12 ta' Novembru fis-6:30 ta' filgħaxija se jsir il-ġublew tal-katekisti fejn l-Arċisqof se jmexxi mument ta' talb, riflessjonijiet u testimonjanzi ġewwa l-awditorju tas-Soċjetà tal-Mużew fil-Blat tal-Bajda. Il-katekisti huma kollha mistiedna jattendu għal din iċ-ċelebrazzjoni. Nagħlqu billi nixtiequlkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb mimli saħħa u paċi mill-mulej.